Malta, what went wrong? Nothing. Kważi xahar wara li l-Ministru Caruana lissen dan il-kliem, il-futur tal-Air Malta għadu ċert daqsqat qabel. Wara konferenza oħra indirizzata mill-Ministru tal-Finanzi minflok iwieġeb ir-risposti fuq il-linja tal-ajru nazzjonali, Caruana għajjem aktar domandi u dubji dwar il-futur tal-Air Malta u l-futur tal-impjegati tal-kumpanija. Fost il-mistoqsijiet li saru lill-Ministru kien hemm id-domanda jekk hux minnu illi l-Air Malta kif nafuha llum hux se tingħalaq u l-linja tal-ajru l-ġdida jkun jisimha Valletta Air. B'Caruana ma jiġħaġġ. L-Air Malta bil-fors trid tgħaddi minn dan il-proċess kollu tkunx l-istess airline, tkunx airline ġdida, ikun x'ikun jisimha. L-ajruplan li jibqa' jtira da pitada, nerġa' ngħid, l-ajruplan li jibqa' jtira da pitada ma jistax itir bil-mażri li għandu llum il-ġurnata. Għaliex jekk tkunx l-istess airline waħda ġdida jew x'inhi, xorta waħda tibqa' tagħmel telf li mhuwiex tollerabbli, telf li mhuwiex sostenibbli. Kaj Caruana insista li fil-ġimgħati li ġejjin se jkun qed iħabbar aġġornamenti dwar l-Air Malta fil-waqt li stqarr illi mhux kulħadd se jkun qed jieħu gost bihom għaliex il-kumpanija bil-fors trid tgħaddi minn dan il-proċess. Il-Ministru sostna li ma jistax jifhem kif kien jingħad li l-Air Malta kienet qed tagħmel profit meta kienet qed tagħmel telf ta' 40 miljun euro fis-sena. Botta diretta għall-eks Ministru u eks-deputat mexxej tal-Labor Konrad Mizzi illi taħt amministrazzjoni preċedenti kien ħabbar bil-pompi kollha illi l-linja tal-ajru kienet għamlet profit ta' aktar minn miljun euro fl-2018. Net News staqsal il-Clyde Caruana jekk la darba l-Air Malta tingħalaq u se jkun qed jgħaddi l-kumpanija tal-ajru lil privat fatt illi ma ċaħadx. Iżda minflok farfar fuq l-Unjoni Ewropea. F'dak kollu li qed nagħmlu sabiex nara li dal-pajjiż ikollu linja tal-ajru nazzjonali illi jkollha business soundness. U dan kollu ser isir flimkien mal-Kummissjoni Ewropea. Li nista' ngħid huwa dan mhu ser nagħmel xejn jekk ma jkunx awtorizzat u mbierek mill-Kummissjoni Ewropea. Is-suġġett tal-Air Malta tqajjem il-President tal-MHRA Tony Zara waqt il-preżentazzjoni tal-pre-budget fejn insista mal-Ministru dwar l-importanza tal-konnettività illi iġġib magħha l-linja tal-ajru għal pajjiżna. B'Zara jinsisti illi l-Air Malta hija parti importanti mis-sistema u jekk nitilfuha se jkollna problema kbira. Fl-aħħar xhur l-Air Malta spiċċat f'baħar ta' tubi bl-impjegati li suppost ġew trasferiti fl-aħħar ta' Awwissu u għal mal-Gvern jaraw il-kuntratt tagħhom estis sal-aħħar tas-sena bil-futur ta' xogħol u tal-familji tagħhom għadu inċert.